Kwestjoni legali, kwistjoni u koll ta' studi ornitologiċi, kwistjoni ta' interpretazzjoni u koll. Laħar mistuqsija għabel mandu l-fujġow, inti qabel il-feature tkellim tuqed mill-aspet legali dak li għamil il-għvern uwa korret. Jek jettinku korret? Jettinku korret, jettinku korret, korret Ma' li lillin nissa mill-aspet korret. Inti u koll kont għalġizmin u koll fil-politika, jissa kun li għadek għatti fil-politika mill aspetti issa qed nistaqsik personalment. Politikament, kien korret? Le, jien personalment, jiena verament l-opinjoni tiegħi personali. Nifhem li l-gvern li jgħid isma' tal-good governance system semmet ukoll. Nifhem li jgħid għandi bżonn nikkoordina pju menu tikkoordina mal kommissjoni dik nifhimha. pro li wieħed li għandi bżonn nasal għal ftajim mal kommissjoni dak il-punt jien personali tnaqbilx miegħu. Naħseb li l-proċess li għaddit minnu mill-istajt narajin, mill-ftit li nafjien il-proċess li għaddit minnu l-Ornis biex waslet biex taħt il-parir taħħa l bish bish datil, il -il ma kienx proċess li għedta minn jaqbat u, u ma jgħatix kasu. Ġifiri, emmek kienem u kol ċertu studju li ċertu diskussjoni li saret, fej kienem il-partis kolla involuti, that stage, għallura naħseb li kella attenzjoni partikolari d-dak li għallet Il-Mistoq Serrit nistaqsik qabel kienet mill aspetta ta' konservazzjoni. L-argument ta' dawk in-nies li qegħdin fil-field, ġifiri dawk in-nies li jaħdmu mal-Bird Malta, dawk li jimmilitaw fil-Bird Life Malta, jgħal hija li meta tħalli l-kaċċa anke f'mod limitat f'Malta malta hemm abbużi fuq asafar protetti asafar li li bus suppost jinqatlu. Inti tikkondividi dill-opinjoni. Jien nara l-problema. Irrid ngħid li kien hemm Per eżempju, u jħat jennota li minn-meta l-FKNK bdiet tajt illi ma tittollerax zero tolerance u jina għalija it was a little bit too late li tajda di, ma s-sajla għalita fil-passat, mux diem t-prova kħiħat t-sip l-skuzi, naħseb li kena mkabbie ben għbir. Għax għalke il-lun jem il-legalita mela le, imma kompert ma dawk li kienu jisiru f-tittas nilu naħseb il-li laffarijiet naħsu għafna. Għad fada l-imma, u din għet s sirħaf ħafna Fil-program ta' qabbel u rejna, u rejna. Għad Min dawk li fada l liġi. Għax dawn li ħsara għedin jgħamlu, għedin jgħamlu għal l-sħabu. Ġifiri, jina naf kacċaturi u li kienu jimxu skont l-liġi. Jgħidu li jien maħruq aktar minn nis li juma ambientalisti. Meta nara l-dak li ma jubdix il-liġi għate għawdi u jiena xnobd liġi ma għawdix. Allura il infurzar tal-liġi għandu jkun għandu jkun 100%. Vidil ħaġa, għax hemm nies illi jbatu risposta telegrafika. Jobdu liġi risposta telegrafika, telegrafika, verament telegrafika. Il-programm ta' qabel qabel dal programm kellna programm ifukat fuq l-asaf li jbejtu Malta. Numru ta' safar li bdew ibejtu minħabba l-fatt li hemm iktar infurzar rispett li liġijiet -li ċertament ma taħsibx li dik il-ġima fl-ħar ta' april kruċjali biex dak li għasaf li kunet jasbu biex bejtu f'Malta ma tħarbatomx? Ftit jawis għarek kollok ħafna njess fil-kampanja, anki jek ma jkunux bis-senter, jena dejjem najda din, il-wahda mill problemi ta' Malta hija li għandek kampanja zaħira u ħafna nies dan, u ma tistax dom li njess ma jħorġu xigawdu l-kampanja, jek blidem juħroċ anki bil-klip jġir, anki jek ma jkunx bis-senter, il Għazinu kol. Imma dak argumentiħor. Jena nemmen illi etikam kacċatur veru, mandu għad perżempju tajre dajrek sejrat bejet. Tika naħseb illi għanke għafna kacċaturie għadu għu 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 Zultana, għu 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 manduru fu laħħar għu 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 it-tini edizzjoni ta' Collins Bird Guide. Għu sultana kienet jiedi li metaħraċ l l-edizzjoni f nilu imbijawba ma 700.000 kopja. U għat l-tini edizzjoni għax għu sultani dejjem jixtri l-laħħa edizzjoni tal-kotba kol-għandu kollizzjoni sabiħa ta' kotba tal-asafar. Dal ktieb partikolari u għafost liktar kotba interessanti, interessanti għall l-identifikazzjoni tal-asafar. Un-bata għanna ktieb lokali ktib lokali, Wildlife of the Maltese Islands, um, editor uh, uh, Joe Sultana u Viktor Falzon, kif u kolam hafna auturi u dan interessanti immens, fuq il-fauna il u l-flora, il-fauna u l-flora fi gżer Maltin, dan u ktib li ·Yeah. kull <weil> minn u għu interessat <waves> fil-ambjenti ta' pajizna għandu jishtri. Nduru, fl-axar unal ubna l-program feature interessanti intervista ma l-ispettur Alex Meruzzi tal-ELI dwar l-infurzar un-bat filmat dwar Spring Camp li ġi organizzat bil-Berda jk-Molta neġon kunu ma'kom program mi uħor pallum ġema un-neġon l-experiċa kol-xona ul-ġo sultana tal likinu Prezentament lejli għandna għanna madwar 25 rruħ, dwar effettivita. Naħseb jina l-25 rruħ li għahna effettivi, għax ovjament me ta' mankunu xemmek għahna jkunem miktar ksur tal-liġi. Allura l effettività t b'dan il-mod. Is-situazzjoni ideali hija li kullħadd jikkollabora u fejjara rejati ovvjament jirrapportahom dwar kompliment tal-pulizija, għandik mux xaħġa li niddeċidi jena, aħna jidrinna li l-25 fit-ċirkostanzi prezenti għal challenges li għanna tal-infurzar u ma n-numru dejari għal din situazzjoni. L-ikbar problema hija n għastu s tal-liġi u għasafar li u ma rari u mħarsa bil-liġi jiġu targetjati jiġu jew maqbuda jew maqtula għal dawli skopijiet L-insip ja, istess ħaġa, ovvjament għandna situazzjoni ta' insip li mhix dik is ta' sena sente ilu fejn aw individwi li qed jibqgħu jippersistu jiksru li u jaqbdu għasafar li mhux permessi li jaqbdu. Eħe, ovvjament, situazzjoni tal-kacċa u insip e, mhumiex e, għalkemm impoġġhom fuq l-istess platt huma situazzjoni differenti u jiddependi ħafna mill-istagjoni u minxixkunet passiu minn aspeti klimatici. E, Riguard kacċa e, specialment fuq s-saut għadal-iktar l-erja problematika għalina l-infurzar. E, Riguard insip il-parti ċentrali li taf tkun problematika. Naxsepina l-kosċenza kibret u l-lumja pretz sektar minn qabel li l-infurzar u għamportanti ħalli dak li ġi li jista' jiġi salvagwardjat jiġi effettivament salvagwardjat. Ovvjament għad hemm individwi li ħarsu lejna bostilità għax iridu jwebsu rashom u jiksru il liġijiet Dan mhux possibbli waħda determinati l-elementi radikali neqrdu. Is-sena li għadiet badna ftit iktar minn 300 individwu jikser ir-regolamenti tal-kaċċa u l-insib kem fuq l-art kif ukoll fuq l fu fu baħar u dan il-numru jinkludi mhux biss kaċċa jew teħita safat imma wkoll il-fenek selvaġġ. Il-multi qegħdin hemmhekk qed iservu ta' deterrent għaliex nis li kienu radikali u kienu suġġetti għall infurzar diversi drabi matul dawn l-aħħar 10 snin illum jew ħarġu mix kompletament jew qed jikkonformaw iktar mal-liġi. Aħna għanna relazzjoni tajba ma l-irati taħna, nitkelmu maħħom u nifmu u nevalwaw kull kas li konna udymna. u d U naħseb li l-irati taħna tiħam tajjeb e, u jisima u dak li għanda tajt il-pulizija. Hi, I'm Marian, I've come from the UK to join the bird life. Hello, jina Marianne ġejt mir Renjunid biex nina mal ma l-BirdLife Malta għal springwash Camp li taħdem biex twaqqaf kacċa legali f-Malta. Edda għan pala osservatriċi tal safar u persuna li tħob la safar. Rit namen xi ħaġa biex inħares la safar tal-Priża li passu jiġi bejtu kull sena fil renju Unit. Il-badan, l-isqra tal-ħanniqa, il-kuċċar u l-bqija. Kif ukoll il-gamim u summin li l-att tagħhom qed jonqos serjament fir-Renju Unit. L-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija bħal huma iżda għadna kif ħadna xi filmati ta' raġel b'center mhix qrib ewlenija. Naturalment mingħajr l-ebda nkwiet li jinqabad jew li jiġi fl-inkwiet mal-pulizija. Nispera li l-isforzi tagħna se jagħmlu xi bidla li twaqqaf dan kollu milli jibqa' għaddejn matul l spring camp inkunu barra kuljum. jum. Inkunu barra qabel jizbaħ għal ġurnata kollha. Imbagħad nerġgħu noħorġu wara nofs sinhar. Uħud minnha jkunu qegħdin jimxu fil-kampanja, oħrajn ikunu statiċi f'post bħalma qegħdin aħna. Inkunu qegħdin infittxu għal sinjali ta' kaċċa legali kif ukoll nimmarkaw li ma safar passu. Niffilmjaw nieħdu ritratti ta' kull u naraw u n noti ta' kollox. Jien għadni kif spiċċajt nikteb ktib dwar la' safar tal-priża fir-Renju u l-istorja ta' Malta s-semmit aktar minn darba u dan immotivani biex niprofa namen xaħġa personalment. Kolla nifirmaw il-petizjoniet u kważi l birdwatchers kolla jibbojkotjaw dan il pajiz li jħasra kbira dan il pajiz joffri opportunita kbira l-minni xti iġi għara la zafara għonek. Birdlife Malta